Il-Konkatedral ta' San Ġwan inbena b'ġebel li nqata' minn barrieri fil-belt stess. 450 sena wara ġiet infittxija ġebla simili għal din f'diversi barrieri madwar il-pajjiż biex tinbena l-qoxra ta' barra tas-sala li ser tkun iddedikata għall-arazzi fil-Mużew il-ġdid tal-Konkatedral. L-għażla waqgħet fuq barriera fis-Siġġiewi minn fejn l-ewwel inqata' ġebel kbir li ġie eżaminat għal xi xquq jew fossili biex tkun żgurata l-kwalità u d-dehra. Il-proċess kompla f'impjant ta' kumpanija privata fejn il-ġebel inħadem skont id-daqs u d-disin meħtieġ. Tqattow 2800 ġebla, pis li jvarja bejn 150 kg u tunellata, u b'kull ġebla enumerata u maħduma għal post tagħha. Il-perit Kyle Bonello mill-kumpanija inkarigata mill-konsulenza u l-maniġġar tal-proġett spjega li l-bini nnifsu ħa madwar sena u 4 xhur. Qal li l-proċess kien jitlob koordinazzjoni bejn timijiet differenti ta' ħaddiema, sfidi ta' loġistika billi x-xogħol sar fil-qalba tal-belt u għalhekk il-ġebel rid jitwassal u jinħatt kmieni filgħodu u tqejjid tal-ġebel innifsu kien jirrikjedi l-ħin. Dawn kellhom jiġu installati ġebla bl-użu tat-tower crane biss u għalhekk huwa ferm differenti milli jkollok il-ġebel ħdejk għandek numru ta' ġebel u l-bennej jkun jista' jtella l-ġebel meta jridu bidu hawnhekk bl-użu tat-tower crane biss. Għal-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan, Tonio Mallija, il-ġebla użata daħlet tajjeb ħafna mal-bini li kien hemm diġà. Meta wieħed jara kif dawn ġew mżewqin flimkien, hija arti. Mhux biss arkitettura, hija arti. Anke tara r-raġġi tax-xemx kif jaħbtu mal-faċċata fuq dawk ix-xwiek li hemm joħloq dawk id-dellijiet. Id-disin kważi qed joħloq il-kjar oskuro li kien magħruf għalih Caravaggio. Apparti l-faċċata l-ġdida tas-sala tal-arazzi sar ukoll restawr kbir tal-kumplament tal-binja li saret fi żmien il-Kavallieri u li tifforma parti mill-kumpless tal-Konkatedral fi triq il-Merkanti u fi triq San Ġwan, fosthom gallerija kbira tal-injam. Il-kap eżekuttiv ikkonferma li l-proġett huwa komplut mill-lat ta' bini u restawr tal-ġebla. U għalhekk ix-xogħol jissokta fuq fażijiet oħra ta' wieħed mill-akbar proġetti tal-mument fil-kapitali, il-Mużew il-ġdid tal-Konkatedral ta' San Ġwan.